Aħna għadna kemm ħriġna l-barra mill-laqgħa ta' konċiljazzjoni. Ħriġna l-barra b'sens ta' protesta minħabba l-fatt li dak li kienet jiġi diskuss waqt il-laqgħa ta' konċiljazzjoni sibnieh miktub fil-medja. Fejn sa nsit tal-Prim Ministru qiegħed jagħmel remarki kif rapportat minn sezzjonijiet tal-medja kif l-MUT għadha ma ċċettax proposta li qed jagħmlu. Il-proposta li qed jagħmlu huma hija tal-irtirar ta' din il-liġi. Irtirar li sal-bieraħ stess huma kienu qed jgħidu li bħalli kieku aħna konna qegħdin noħolmu u laqqas biss qed nafu x'aħna ngħidu. Waqt li qegħdin laqgħa ta' konċiljazzjoni li tafu sensittività kbira tal-laqgħa bħal dik, insiru nafu li fil-medja diġà qed tiġi rapportata x'qed jintqal f'dik il-laqgħa u qed jiġi rapportat ukoll kif l-MUT għadha ma ċċettax. Aħna lina dak hija inaċċettabbli. Mhux se naċċettaw dik tip ta' attitudi minn naħa tal-gvern, mhux se naċċettaw li aħna u l-membri tagħna nibqgħu għaddejjin fis-sitwazzjoni fejn qed jadduna biżmien prattikament ġurnata wara l-oħra, ġurnata jgħidu mod, l-għada jagħmlu mod ieħor, u mbagħad jitfgħu fuqna bħalli kieku aħna nqasna minn xi ħaġa. B'sens ta' protesta ħriġna minn dik il-laqgħa waqt li konna għaddejjin għadna fid-diskussjonijiet u aħna issa burġenza ħallaqgħu l-Kunsill tagħna u l-Kunsill tagħna ħajkun qed jiddeċiedi eżattament il-way forward fid-dar daw tal-iżviluppi. Illum bħalma tafu hija World Teachers Day li hija kommemorazzjoni prattikament dinjija tal-professjoni tagħna. Aħna ma ħassejniex li kellna niċċelebraw dil-ġurnata b'xi mod partikolari, fil-fatt il-membri tagħna għadnilhom li jilbsu xi ħaġa sewda, tajnihom din il-profile picture ukoll biex ikunu jistgħu tellgħuha u hemm ħafna membri tagħna finalment li qed jitellgħuha u għadnilhom din hija ġurnata tal-luttu għall-professjoni. Lutta tal-professjoni minħabba daw l-emendi li kienu proposti u l-kuntest kollu li fih saru. Kuntest fejn aħna ma konniex nafu bihom, sirna nafu bihom kombinazzjonu u kieku l-MUT ma serġ taf bihom, kieku faċilment konna nsibu l-liġi ma wiċċna bi reperkussjonijiet kollha serji li kien se jkun hemm. Għalina daw mhumiex aċċettabbli, pożizzjoni tagħna hija ċara bħalma kienet ċara mal-gvern issa titqabel ma ħriġna. Aħna ħallaqgħu il-Kunsill iżjed tard wara nofsinhar ħankun qegħdin nesprimu ruħna fuq il-way forward fid-dawta tal-iżviluppi.